Il-ġuri fil-konfront tan-negozjant Jurgen Fenech din il-ġimgħa ra fost l-aktar jiem intensivi f'dan il-ġuri. Kif fuq il-pedana tax-xhieda tela Fenech innifsu fil-waqt li anka kien mitlub xogħliment tal-ġuri tas-seklu. Il-ġurnata li kienet l-aktar intensiva kienet dik tal-ġimgħa fejn il-ġurnata ingħatat xejra drammatika wara talba għal xogħliment ta' dan il-ġuri mid-difiża. Id-difiża li qed titmexxa mill-avukati Gianella De Marco, Charles Mercia u Gianluca Caruana Carin għamlet talba sabiex il-ġuri illi issa se jidħol fid-9 ġimgħa tiegħu jiġi xolt. Din it-talba saret fid-daw tal-fatt li fl-aħħar jiem l-espert tal-qorti Martin Bajjada ikkonferma li l-ġurija kellhom aċċess għall-internet fuq it-tablets li huma ġew provduti biex jaraw id-dokumenti li kienu qed jintwerew bħala evidenza f'dan il-każ. L-argument tad-difiża kien illi l-ġurati li suppost ikunu sekwestrati minn kull opinjoni pubblika setgħu jaraw headlines tal-aħbarijiet illi kienu jinkludu dettalji legali jew li anke kienu għamlu referenza għal maħfra presidenzjali li talab Jurgen Fenech lura fl-2019 u li dan kien se jħalli impatt negattiv u inġust fuq l-imputat. Il-qorti preseduta mill-imħallef Edwina Grima iddeċidiet li dan il-ġuri ikompli wara li analizzat il-headlines li skont id-difiża kienu inkwetanti. Fejn iddikjarat li l-headlines li setgħu raw kienu biss porzjon tal-evidenza estensiva li qed jevalwaw f'dan il-każ. Wara dan l-episodju li waqqaf pajjiż jistenna d-destin tal-ġuri tas-seklu tela fuq il-pedana tax-xhieda Jurgen Fenech għall-ewwel darba fl-istorja tal-qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia u li qed jibqa' jinsisti ħaġa waħda: Keith Schembri huwa l-mandant ta' dan il-qtil. Fl-ewwel ftit minuti tax-xhieda tiegħu bdew il-kontradizzjonijiet. Fil-fatt Fenech xedt kif mis-7 ta' April tal-2017 sa 2 ta' Mejju tal-istess sena u kien imsiefer mal-mara u żewġ titfal tiegħu fejn wara l-passaport u anke ritratti li jiġdu dawn id-dati. Dan fl-istess perjodu li skont Melvin Toma Fenech kien sejjaħlu f'restorant f'Porto Maso biex jitolbu joqtol lil Daphne Caruana Galizia. Matul l-ewwel ġurnata ta' xhieda Jurgen Fenech qal li huwa ċert li jeżistu recordings ta' Keith Schembri u li jemmen li Schembri kien sema wieħed minnhom mill-inqas darbtejn fejn anke ddikjara li jemmen li dawn ir-recordings għadhom jeżistu għaliex skontu Melvin Toma ma neħħix kollox. Ix-xhieda tiegħu komplet tiġbed attenzjoni kbira meta ddiskriva kif Keith Schembri kien ossessjonat fuq Daphne Caruana Galizia kif anke tkellem dwar żewġ ċitri li ntbagħtu lilu minn Schembri fejn skontu fihom Schembri kienet jiggwidah dwar x'għandu xi jgħid lill-pulizija fejn anke qallu li m'għandux għal xi jinkwieta. Tantu hekk illi matul l-aħħar jiem Jurgen Fenech irrepeta l-fatt li Keith Schembri labu. Matul ix-xhieda b'mod dirett li mħallef Edwina Grima staqsit il-Jurgen Fenech jekk jafx minnu l-mandant tal-qtil ta' Daphne Caruana Galizia fejn Jurgen Fenech bl-aktar mod dirett iddikjara Keith Schembri sinjura. L-imputat spjega wkoll illi Keith Schembri kien talbu biex jagħti xi flus il-Melvin Toma fejn spjega li Toma kien infurmaħ li l-bejl tal-aħwa de Giorgio kien se jiġi jiswa 60,000 euro. Skont Fenech ħallas dawn is-60,000 euro biex imbagħad meta informa l-Keith Schembri dan tal-aħħar taħ madwar 75,000 euro f'basket tar-Reebok. Jurgen Fenech tkellem ukoll dwar il-kumpanija tiegħu 17 Black, il-kumpanija ta' Keith Schembri Tilgate u anke l-kumpanija ta' Conrad Mizzi Hernville. Iżda spjega illi ju qatt ma kellu kummerċ ma' Mizzi u Schembri. Fix-xhieda tiegħu Fenech għal numru ta' drabi der emozzjonat u skuża ruħu mal-ġurija li jinsabu l-bot mill-familja tagħhom fejn anke ddikjara li jaf illi se jagħmlu ġustizzja miegħu wkoll. Intant matul il-jiem li għaddew ħarġu aktar evidenti l-kuntatti li kellu Jurgen Fenech fosthom il-ħbiberija li kellu ma' Joseph Muscat li dak iż-żmien kien Prim Ministru u anke mal-kap eżekuttiv tal-Awtorità tal-Ippjanar Johan Buttigieg. Tantu hekk illi lil Johan Buttigieg lura fl-2019 Jurgen Fenech kien batlu fuq xi proġett u li għalih kien ingħata l-go-ahead mingħand ix-xieħ b'referenza għal Joseph Muscat. Madankollu matul il-ġimgħa semma kif wara aktar minn satejn ta' tfittxija fir-residenza ta' Keith Schembri fil-Mellieħa uffiċjal tas Scene of Crime ikkonfermat quddiem il-ġurija li ma nfetħux kxaxen jew bibin ta' gwardarobba waħda.
fejn saħansitra qalet illi kieku kellhom iċ-ċans kienu jagħmlu dan. Għal prosekuzzjoni mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali qed jidhru Godwin Cheney, Dani Cavella u Anthony Vella, fil-waqt li d-difiża hija magħmula minn Gianella Damarco, Gianluca Caruana Calin u Charles Merċieqa. L-avukati Jason Azzopardi u Teris Commodini Kakija qed jidhru għall-familja Caruana Galizja. Ix-xhieda ta' Jorgen Fenech mistennija tkompli matul il-jum ta' tnejn fejn Net News se jkun qed jagħmel kollegamenti live minn quddiem il-qorti matul il-jum.